rridu nibnu flimkien partit iktar b'saħħtu. Fuq it-tajjeb li tiġa għamilna, fuq l-emendi anke fl-istatut li tiġa wettaqna, perridu niftħu il-partit iktar, irridu naħsbu iktar differenti, inżommu t-tajjeb li kellna. Il-valuri jibqgħu dawk li kienu. Il-valuri huma relevanti għal kull sfida li s-soċjetà tagħna tista' tiltaqa' magħhom. Però rridu naraw kif inkunu kapaċi nimxu l-mixja ta' triq tan-nies. Rridu naraw kif minn l-intelligenza li għandna insarfuha iktar biex nifhmu lin-nies. Irridu nkunu nifhmu iktar il-ħtiġijiet tan-nies. Qed ngħid dan kollu għaliex jiena fil-waqt li qiegħed għall-elezzjoni ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament, jiena bdin nifhem u għalija dan hu l-impenn tiegħi elezzjoni sabiex bħala viċi kap jiena niftaħ iktar id-dibattitu politiku fih dan il-partit. Partit mingħajr dibattitu politiku wiesa' huwa partit dejjaq. Iktar ma niftħu d-dibattitu politiku, iktar nkunu qegħdin nibnu il-partit ġdid iktar b'saħħtu relevanti għal ħtiġijiet tan-nies.